Sinjuri, grazzi tal-naqattu magħna fit-Teatru Kreattiv ġewwa l-Kulleġġ San Benedittu, Skola Sekondarja Kirkop, ħalli flimkien nassistu għal 5 edizzjoni tal-Festival L-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ. Bi pjaċir nilqgħu wkoll magħna lilkom it-telespettaturi li grazzi għall PBS qegħdin issegwuna fuq l-Istazzjon Nazzjonali TVM2 minn ġewwa djarkom. Nassigurawkom li żgur ser tieħdu gost bit-talent żagħżugħ li ħantellaw illejla u ħaġa oħra importanti li hu bl-isem Malti. Wara r-ritorn b'suċċess ta' dan il-festival is-sena li għaddiet, il-Kumitat tal-Għanja tal-Poplu flimkien mal-Kulleġġ San Benedittu u Pjazza Teatrjal bi pjaċir qed itellaw dan il-festival fejn iż-żgħażagħ qed jingħataw l-opportunità li jsemmaw leħinhom. Palma jien ingħatajt l-opportunità li nirrappreżenta dan il-festival għall-ewwel darba. U hekk, senjuri, illum qegħdin hawnhekk biex nieħdu pjaċir u nitpaxxew b'dawk li għandhom joffrulna is-16 il-finalist tal-lejla. Ukoll, il-kantanti żgħażagħ tagħna ser ikunu akkumpanjati minn ensemble mill-Malta Concert Orchestra ta' Pjazza Teatrjal, anzi li għal dis-sena ġiet introdotta wkoll il-brass section. Mela, sinjuri, ċabċipa lill-mużiċisti kollha taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown. Matul din is-serata ser ikollna żgħażagħ bejn il-11 u 16 sena. Nista' nkun naf fejn kont u x'inhu ma dawk il-karti Nathan. Taf li tiġa bdejna. Ħallini ħalli ngħid rasi, intlif niskopri jien nfittex fuq features differenti ta' djar antiki Maltin. Ħanajdlek vera tal-ġen. Imma insomma, suppost wasalt fil-ħin hux. Wasalt fil-ħin, jien bdejt għax ma stajniex noqogħdu nistennew lilek. Issa, ejja ħankomplu. Sinjuri, jiddispjaċini ta' dan l-inċident. Imma, nixtieq nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja lill Planning Authority li provdiet il-filmat mill-isbaħ li rajna fil-ftuħ tal-festival u li se naraw sal-aħħar permezz tal-kartolini tal-kantanti. Bekk, ukoll inkunu qed napprezzaw il-wirt arkitettoniku tagħna l-Maltin. Intant, sabiex dan il-festival ikun possibbli li għandna tal-poplu ħadmet ħafna mill-qrib ma' diversi entitajiet li ser nkunu qed inkellmukom dwarhom matul din is-serata. Martina, vera wasal tard imma ħallini ngħid xi ħaġa. Jien nistennik kiekom fidejk. Grazzi. Waħfru li eżis spettaturi telespettaturi. Il-ġurija tal-lejla hija komposta minn 7 esperti. Din il-ġurija ġiet magħżula esklusivament mill-Bord l-Għanja tal-Poplu u se jagħtu l-punti tagħhom lil kull kanzunetta taħt l-osservazzjoni tan-nutar Paul Kallus. U allura, issa naħseb wasalna biex nitraduċu l-ewwel 4 kanzunetti tal-lejla. Ekku! Dawn huma ta' Parsi, kantata minn Natanja Lattart. Mużajk, tkanta Xanaja Kawki. Edin sew, kantata minn Kejli Kuxkieri. U Ħamra Nar, kantata minn Eliza Andrea Muscat.